Minn Diċembru li ġej, il-Fondazzjoni Smiling with Jerome se tniedi l-kampanja Chemo Bags of Hope. Dawn il-basktijiet huma mmirati għal pazjenti morda bil-kanċer li qegħdin għaddejjin bit-trattament tal-kimoterapija. Dawn il-basktijiet li qed jiġu msejħa bħala l-basktijiet magħmulin b'imħabba u mimlijin b'tama jinkludu prodotti differenti li jagħmlu l-ħajja ta' kuljum tal-pazjent ferm iktar faċli fosthom anke bi blalen li jtaffulek l-istress u qatt ta' aġġeġġi u oġġetti oħra. Ikollhom affarijiet li matul li qed jieħdu l-kimo ikollhom biex jgħaddu il-ġurnata. Il-Fondazzjoni Smiling with Jerome li natat il-ħajja sabiex tfakkar il-memorja ta' Jerome Frendo li ħalla din id-dinja sentejn ilu fl-età ta' 20 sena minħabba kanċer fl-għadam, qalet li din l-inizjattiva hija ferm popolari barra minn xtutna u ser tkun l-ewwel tat-tip tagħha f'pajjiżna. Il-Fondazzjoni ma tilqax biss pazjenti bil-mar tal-kanċer, iżda wkoll individwi oħra li għandhom kundizzjonijiet jew mart b'kundizzjoni severa, kif ukoll persuni li tilfu tarbija anke waqt itqala. Iddeċidejna li barra li nifukaw fuq familji milquta bil-kanċer, nifukaw ukoll fuq familji li għandhom it-tfal b'mart jew b'diżabilità severa jew kundizzjonijiet għax daw it-tfal għalkemm forsi ma jidhrux imma xorta qed ibatu. Allura ninvolvu l-familji kollha billi jew noħorġuhom jew nipprovdulhom sessions ta' talks u kollox b'xejn. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.